Jina m'għandix dubju li hi grantija tal-Prim Ministru. Jina m'għandix dubju li hi grantija tal-Prim Ministru. Is-sena 2018 se tibqa mnaqxa fl-istorja politika ta' pajjiżna bħala s-sena li fiha ġiet iċċertifikata l-akbar gidba fil-konfront ta' Prim Ministru u bħala s-sena li komplit tniżel il-Partit Nazzjonalista arku btieħ. F'Lulju li għadda, wara li l-Partit Nazzjonalista għamel 15-il xahar jirkeb fuq storja tal-blogger Defni Caruana Galizja, Dr. Aron Buġejja, maġistrat li kiseb il-fiduċja ta' kulħadd, ikkonkluda li l-allegazzjonijiet igrant kienu gidba mill-bidu sal-aħħar. Bl-aktar mod skiet huwa qal li mit-suspett flimkien ma sawrux prova waħda. Viżibbilment emozzjonat kien il-Prim Ministru li ħabbar dan waqt konferenza stampa nhar 22 ta' Lulju li għadda. Dakinhar il-Prim Ministru Joseph Muscat spjega kif wara din il-kalunja kien hemm persuni li kienu lesti jiffalsifikaw firem u dokumenti uffiċjali għal kilba tal-poter. Dakinhar tal-inkjesta, il-Kap Nazzjonalista Adrien Delija bat għal Simon Busuttil u ħadlu d-dekasteru tal-governanza tajba. Huwa tal-bukol sabiex jissospendi lilu nnifsu mill-grupp parlamentari nazzjonalista. Madankollu din il-manuvra daħlet lill-Kap Nazzjonalista f'baħar tankwit. E kif qasmet il-partit min-nofs u ġabitu f'xifer ta' vot ta' sfiduċja fil-Parlament. Tul it-tmien tiegħi imqanqla għall-Partit Nazzjonalista ma naqasx l-involviment tal-eks kap Lorenz Gonzi. Permezz tal-laqgħat sigriet ġewwa Lukanda fil-Furjana, huwa daħal bħala medjatur bejn il-Kap Adrien Delija u l-Kap de facto Simon Busuttil bilan li tal-aħħar ma jitlifx postu fil-Partit Nazzjonalista. Wara dawn il-laqgħat, Delija kellu jlaqgħa lin-nies tiegħu fis-satra tal-lejl e kif il-ħaddiema tad-dar ċentrali bdew iwaslu kull ċaqliqa u ħoss l-instema mill-uffiċini ta' Delija u sħabu. Is-sitwazzjoni tant kienet imwera li Delija kellu jdoq l-irtirata u dikjara li kien se jwarrab id-deċiżjoni li kien ħadd war Busuttil. Minn hawn il-fazzjonijiet baqgħu qatt ma ltaqgħu għajn m'għajn u der fiċ-ċar fl-istħarriġ ta' fiduċja fil-kap tal-partit. Fl-aħħar stħarriġ ippubblikat f'Diċembru, irriżulta li Adrien Delija ma kellux il-fiduċja ta' nofs dawk li vvutaw lill-Partit Nazzjonalista. Fl-istess ħin li l-Partit Nazzjonalista kien qed jara minnu l-vera kap tiegħu, il-fiduċja fil-Prim Ministru komplit tissaħħaħ fil-waqt li l-Gvern Malti kiseb l-ogħla rata ta' fiduċja tal-poplu fost il-pajjiżi koll Ewropej. Din il-kisba ma ġietx mix-xejn. Għal sena oħra l-Gvern baqa' jimplementa miżura wara l-oħra sabiex ikompli jsaħħaħ il-pajjiż bl-akbar tkabbir ekonomiku fl-Unjoni Ewropea u bl-inqas rata ta' qatt fl-Ewropa. Fl-istess waqt, in-nies f'riskju ta' faqar u mċaħda mill-aktar ħwejjeġ bażiċi naqsu b'aktar minn 16,000. Għal sena oħra kellna budget bla taxxa ġdida. Bżieda fil-paga minima, żieda oħra fil-pensjonijiet u żidiet fiċ-Children's Allowance wara 11-il sena. Il-prospetti għas-sena l-ġdida huma pożittivi wkoll, bl-Aġenziji ta' Kreditu qed ibassru aktar tkabbir ekonomiku li se jkompli jħalli aktar ġid għand il-familji Maltin. Fl-aħħar jiem ta' din is-sena l-Fond Monetarju Internazzjonali ħabbar ukoll li Malta mistennija tkun it-tieni pajjiż fid-dinja bl-akbar tkabbir ekonomiku. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.